U ddim laħar kontroversi li għtiħabba twitxu maħħom il-gvern ta' Robert Bela fostum l-approvazzjoni ta' permess għal-bini ta' blokk appartamenti bi suit il ġantija il-membri tal kabinet ta' Abela donnu ma' jriduċi kommetti dwar kemkina li li ħarġ dan il-permess. Deċizjoni li ġibdet il-kritika ta' bosta' ta' u NGOs fostum daw kawċin għal-mod kif il-gvern laburista spicċa jaddi bħal romlu minn fuq kullħat anke fejn l-ambjent u l-preservazzjoni tal wirt kulturali malti. dwar dan l-isfreġu ambientali il-Ministru Mawċi Anton Refalo spiċċar farfar fuq l-autorità tal pjanar Dan fil-waqt li għalinna li ju ma jindaħalċ, għal-kien fl ma d-defenda il-resident tal-madwar u l-wirt unku li għandu għawdex. Femni minix il-Pending Authority, jem l-autorità t-ġidi li ma per permessi tal-bini. Pressat minn dan l-istazzjon, Anton Refolo baqa ma jriċej din jek jaqbiċ ma dan il-permess. Nemnu numru ta' li kritikaw u ta' kom il-GTA fu soħrajni, ġifiri ħatib għaw d-dajinek bjom dol Rispondajtek l-opinjoni ti Ma t personalment ta' bieċo leħ? Rispondajtek. Binja li dwara il-Prim Ministru Roberta Bela ta' fadubi dwar kem effettivament tfisser freġu ambientali. Dan meta' għalina li f'din it-triq partikolari diġa' mill-bini. Kem dak li ċaj li fil heritage Impact Assessment jistaj wassal għal-sfreġu ambientali fitri li hija li għab izvilup diġa u jħed irrit jara. Saqsejna u il-ministru responsabli mis-settur turistiku Klejtin Bartolo jek jgħabiex mal ħruġ tal-permess għal-dan l-izvilup. Fejn bik li jemu spiċe dak li verament et jgħamil il-gvern U li għandu effetti enormi fuq is-settur tat-turizmu f'Għawdex. Daħareġ dal-permes. Jifier ovvjament un tittieħ du razzjonijiet warifa ma xkellmu nies u kemm ċertu rabju il pubbliku ġiet taqbeli ħareġ in the first place dal-permess? Jiena naħseb illi l-bini f'pajjiżna qed isir b'mod sostenibbli biex ma l ħsara li l-wirt tant importanti li għandna l-pajzna fejn jidħol storiku. Dan il-permess li ħareġ diġa mill awtorità ta' li pjanar tefa ġebla l-bot mill ġikantija essa spiċaġi iffriżat fuq insistenza ta' sovrintendenza tal wirt kulturali se sir il-Heritage Impact Assessment, assessjar li fil-verita kellu jisir qabel.